Inneħħu l-maskri u nkunu min vera aħna. Dan kien il-messaġġ qawwi li għaddew studenti tas-sekondarja tal-Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop fejn tellaw rappreżentazzjoni teatrali. Huma wrew li hemm bżonn li nneħħu t-timbri li s-soċjetà kreat. Għat-tieni sena il-kulleġġ ingħaqad mal-MCAST biex iwasslu messaġġ ċar dwar id-diversità. Lan għal dan kien biex it-tfal u żgħażagħ kollha ikunu inklużi. Il-preparazzjonijiet saru kollha f'attivitajiet wara l-ħin tal-iskola fejn l-istudenti ingħataw l-opportunità li jagħmlu kors li se jgħinhom għall-futur. L-ispettaklu jinkludi ħidma bejn numru ta' studenti fejn nuraw it-talenti tagħhom uħud bisfin u mużika, filwaqt li oħrajn ħadu ħsieb id-dwal u s-sound. L-istudenti għaddew messaġġ li m'għandniex nibżgħu nuru kull persuna min hi. Net News tkellem ma' wħud minn dawn l-istudenti. Wasal il-messaġġ ta' diversità dina huwa messaġġ importanti ħafna għaliex għal ħares kulħadd ikun l-istess kieku d-dinja vera monotona. L-attività tal-lum tgħinna sabiex aħna dejjem naċċettaw lil kulħadd għaliex kulħadd għandu d-difetti tiegħu. Kulħadd għandu esperjenzi tiegħu u li għandna nirrispettaw il-kulħadd għandu x'għandu. Mhux kulħadd l-istess. U għalhekk din tolħoq diversità bejn in-nies u sabiħa id-dinja tkun differenti. Wara fil-preżenza tal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca saret diskussjoni li fiha ħadu sehem żewġ adolescenti ta' ispirazzjoni, Samuel u Katriel, kif ukoll Kimberly Paraskandolo, li hi studenta tal-istess kulleġġ. Il-President faħret din l-inizjattiva b'messaġġ qawwi dwar it-timbri fis-soċjetà.